Il-fenomenu ta' baħar li jinbidel fil-lewn għal wieħed ħadrani mhux iżolat għal pajjiżna, tant li għadhom kemm ġew irrapportati wkoll każi simili f'Reġġo Kalabrija fl-Italja. Bħal fil-każ ta' pajjiżna fejn jingħat l-iskont l-esperti tal-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi li era numru ta' bajjiet esperjenzaw tal-fenomenu kawża ta' temperaturi għolin tal-baħar. Waqt li saru testijiet tal-ilma baħar f'dawn il-bajjiet, jirriżulta li s-sħana għanqlet tip ta' mikro-alga imsejħa Pyramimonas li titla' fil-wiċċ fi kwantitajiet kbar u tidħol max-xtajtiet. Rapporti fil-midja Taljana qalu li testijiet li saru f'laboratorji tal-Aġenzija Reġjonali għall-Protezzjoni tal-Ambjent ta' Kalabria, l-ARPACAL, fuq kampjuni tal-ilma baħar minn 3 bajjiet konkludew li l-alga ma toffri l-ebda riski la għall-bniedem u lanqas għall-ambjent naturali marittimu. Fl-istess ħin ingħad li fenomenu simili għalkemm mhux komuni kienu rrapportati wkoll fi snin riċenti fatt ta' bajjiet Taljani. Attwalment iċ-ċentru tal-Mediterran milqut minn temperaturi barra n-normal li qed iwasslu għal dawn il-fenomeni fil-baħar. Pajjiżna wkoll irreġistra l-ewwel mewġa ta' s-sħana fil-baħar fl-aħħar jiem.